sabiħa wkoll. Però l-lum għandhom it-talim, aħna ma kenniex talim u kellna droga wkoll. Even, fi żmiena kien hemm l-LSD. L-iktar popolari, mbagħad kien hemm il-Purple Heart, kienet Alpek, di, għalek Purple Heart, u kien hemm il-Black Bombers. U kien jgħidu l-alkohol ukoll. Tagħmela bin-nies x'għandi hawn. Daħħal. X'inhu minn daħħal il-għadi. Xibtom il-flus, ġibtom miegħek. ċensa wkoll. Mela dak veri, tqabbad ċark qed jemnu l-ieħor. Le, badneħ vera l-wieħed ngħid tlieta. Xejn ma jridx jiftakar għal meta żewweġ. X'inhu hawnhekk bħalissa? Jien mir-raba ġej ġossid. Le, hawnhekk żurrieq. Ġuża, għaw ċensa. ċensa. Ġuża, 90 sena għandek int vera? Disej, x'mela? Għaratom ix-xalli. Zom. ċens, ġuża, x'kont tagħmel bil-flus? Ġuża, zom, ġus, inti għandek 90 sena. Ġuża, ġuża.